a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Piju Padri minn Pietrelcina. Kif nafu dan il-qaddis tas-seklu li għadna kemm spiċċajna kien il-bniedem li ta' tant faraġ fil-qrar u anke fil-pariri li kien jagħti u ħaseb ukoll fil-morda biex ikollhom l-aħjar kura. Nitolbu l-dan il-qaddis li aħna ngħixu verament ħsiebna biex nagħmlu l-ġid fir-ruħ fil-ġisem lil dawn ħutna kollha. U li wkoll ġar l-istemmati il-pjagi tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għall-imħabba tal-proxmu tiegħu. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Insellem ukoll il dawk li qegħdin isegwuna minn artijiet imbeda fosthom l-Awstralja. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt tmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, bi grazzja waħdanija inti tajt lill-Qassis San Piju minn Pietrelcina li jieħu sehem fis-salib ta' ibnek. U permezz tal-ministeru tiegħu inti ġeddidt l-eġubijiet tal-ħniena tiegħek. Għati lilna għat-talb tiegħu li nkunu l-ħin kollu maqudin mal-passjoni ta' Kristu biex naslu bil-ferħ fil-glorja tal-qawmien mill-imwiet bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. F'dak iż-żmien, is-Sultan Darju kiteb lill-Gvernatur u l-uffiċjali tal-inħawi tan-naħa l-oħra tal-Ewfrat u qalilhom ħallu x-xogħol fuq dan it-tempju ta' Alla jibqa' miexi. Ħallu l-Gvernatur u l-kapijiet tal-lut jibnu dan it-tempju ta' Alla fil-post li kellu qabel. U nordna b'digriet. Danu li għandkom tagħmlu għal kapijiet tal-lut għal bini ta' dan it-tempju ta' Alla,
L-ispejjeż għandhom jitħallsu lil dawn in-nies bla waqfien mit-taxxi tan-naħa l-oħra tal-Ewfrat li huma proprjetà tas-sultan. Jien, Darju, nordna dan b'degret. Ħajkun obdut kollu kemm hu. Il-kapijiet tal-Lut komplew jibnu u jmexxu x-xogħol il quddiem imħeġġin mill-profeta Ħaggaj u mill-profeta Zakkarija bin Iddu u lestew il-bini kif kon ordnalhom Alla ta' Iżrael u kif kienu ordnawlhom Ċiru u Darju u Artasersi, slaten tal-Persja. Dan it-tempju lestewh fit-tielet tax-xahar ta' Adar fis-sitt sena tas-saltna tas-Sultan Darju. U liet Iżrael il-qassisin, il-Leviti u l-qbija ta' dawk li kienu ġew lura mill-eżilju kollha ferħana għamlu festa ta' konsagrazzjoni ta' dan it-tempju. U għall-konsagrazzjoni tat-tempju offrew b'sagrifiċċju 100 gendus, 200 muntun, 400 ħaruf u għal dnubiet Iżrael kollu offrew 12 il-gidi skont kemm kienu tribujiet ta' Iżrael. Imbagħad qasmu l-qassisin skont it-taqsimiet tagħhom u l-Leviti fil-ġemat tagħhom għas-servizz ta' Alla f'Ġerusalemm kif inhu miktub fil-liġi ta' Mosè. Dawk li ġew lura mill-eżilju għamlu l-festa tal-Għid fl-14 tal-ewwel xahar. Il-qassisin u l-Leviti issaffew flimkien u għax kienu safja setgħu joqtlu l-ħaruf tal-Għid għal dawk kollha li kienu ġew lura mill-eżilju u għal ħuthom il-qassisin u għalihom stess. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin f'riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Leja it-tribwijiet jitilgħu, it-tribwijiet tal-mulej flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ġew għal Ġesu ommu u ħutu iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba il-folla. Xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżdu weġibhom, ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħid hu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Intom naħseb li smajtu bil-kelma karma. Xi tfisser din il-kelma karma? Karma tfisser azzjoni li tħalli effett imma wkoll dal-effett jista' jerġa' jiġi lura għandek. Mela inti tagħmel xi ħaġa, din l-effett li ħallejt fuq ħadd ieħor, imma mbagħad jista' jerġa' jiġi lura għandek. Aħna qrajna fl-ewwel lezzjoni mill-ktieb ta' Eżdra. X'kien ġara?
li l-poplu ludi kien tilef kull sens ta' valur u kull sens ta' rispett lejh innifsu u kull sens ta' mħabba lejn Alla. Intelaq mal-kurrent. U għal dan kellu jmur fl-eżilju ta' Babel. Mela huma dik l-azzjoni li jagħmlu ta' ħażen li mbagħad sbitilhom biex imorru fl-eżilju ta' Babel. Imma issa qegħdin naraw li dak l-eżilju swilhom ta' ġid u se jerġa' jiġi l-effett tajjeb fuqhom. Karma. Għaliex? Għax ġara li permezz tas-Sultan Darju u żewġ slaten oħra qablu, Ċiru, li għalulhom issa morru lura lejn Ġerusalem. U mhux biss morru lura lejn Ġerusalem, imma se ngħinukom terġgħu tibnu t-tempju. Il-tempju kien ifisser l-status symbol tal-poplu, jiġifieri dak li jagħmel il-poplu. Iħarsu lejh u jgħidu dan aħna, għax dan it-tempju tagħna kien spiċċa l-kollox, kien ġie distrutt, infarrak. Imma permezz tas-Sultan Ċiru u Darju u s-Sultan l-ieħor għaddew biex reġgħu lura lejn Ġerusalem u qed jibnu t-tempju mill-ġdid. U qed jibnu t-tempju mill-ġdid anke spejjeż ta' dawn is-slaten li kienu n-naħa l-oħra tal-Ewfrat. Il-grazzja t'Alla l-aħwa, il-grazzja t'Alla li tenna nirrealizzaw il-ħażen tagħna, id-dnub tagħna, imma li l-grazzja t'Alla mbagħad terġa' tmexxina biex nieħdu t-triq it-tajba u ngħixu fit-triq it-tajba. Inkunu aħjar għax ikunu għaddejna mill-esperjenza tal-ħażen, nafu xi jfisser li tkejx fid-dnub, imma daqshekk ieħor mbagħad ikollna x-xewqa li aħna ngħixu fil-grazzja t'Alla u rridu nibqgħu fil-grazzja t'Alla. Dak li Sant Wistin jgħid mulej ħlaqtna għalik u qalbna ma tiġbax ħlief bik. Aħna inti ħlaqtna mulej għalik meta aħna nitbedu minnek nixxenqu mbagħad biex nerġgħu lura għandek u niġgħu lura għandek għax nifhmu li mingħajrek aħna m'aħna xejn. Il-Vanġelu tal-lum imbagħad San Luqa qasir, Vanġelu qasir, jgħidilna li Ġesu u ħutu l-qraba tiegħu marru jfittxuh, iriduh, kienu qed jisimgħu qed jiġri minn Ġesu u donnhom ma jgħidilniex l-Evanġelista li dawn marru għalih biex jipproteġuh ma jibqgħux in-nies madwaru u jista' jkun li jikkonfoffaw kontrih. U marru għalih. Imma Ġesu ma setax joħroġ. U meta qalulu, għax kien hemm ħafna nies, u meta qalulu ommok u ħutek qegħdin ifittxuk, qalilhom min huma ommu u ħutu. Ma jfissirx li hu kien qed iwarrab il-Marija ommu jew il-qrabatu. Ma kien qed jgħid bħal Marija meta Marija aċċettat li tkun omm Alla, bħal ħuti tal-qrabat tiegħu li kienu jħobbuh, hekk dawk kollha li jħobbu l-Alla u jagħmlu r-rieda tiegħu, dawk jipparteċipaw fil-ħajja ta' ommu u ħutu. Dawk jiġu minnu għax jagħmlu r-rieda ta' Alla. Aħna nitolbu l-aħwa li din il-grazzja li meta nitbedu nerġgħu lura u meta aħna ma' Alla ngħixu r-rieda tiegħu tkun verament il-ħajja tagħna. Ikun l-arbiel li ngħaddu minnu lilna nfusna meta nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza. Kemm qiegħed nitbiegħed minn Alla, ħanerġa' lura għand Alla. Kemm qiegħed nagħmel ir-rieda t'Alla, jekk m'iniex qed nagħmilha bil-qalb b'mod tajjeb sewwa, ħanibda nerġa' nipprova nagħmel aħjar, ħanejx ir-rieda t'Alla kuljum. Il-karma tal-grazzja ta' Alla li nbierek. L-azzjoni tagħna li mbagħad terġa' tiġi lura għandna biex insiru aħjar.
nitolbu din il-grazzja l-Alla l-imbirek li qatt ma naqtaw qalbna u kontinwament namlu dak li il-Ġiżwiti, fundatur Sant'Ignazju ta' Loyola, tant kien jinsisti namlu dejjem id-discerniment. X'qiegħed nagħmel? Għalfejn qiegħed nagħmel hekk? X'jiġri jekk se nagħmel hekk? Biex aħna ma nitbedux minn Alla u dejjem nagħmlu r-rieda tiegħu. Flimkien bil-wieqfa issa nagħmlu aħna it-talbiet tagħna l-Alla l-imbirek. U l-ewwel nett nitolbu għall-Knisja biex lilna l-koll tibqa' turina t-triq tal-verità, tibqa' tgħinna narfu x'jiġifieri l-ħajja u r-rabta tagħna mal-Alla l-imbirek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għad-dinja li tant għaddejja minn momenti ibsin ta' ġlied u gwerer u nuqqas ta' ġustizzja biex id-dinja ssib il-paċi, issib li terġa' ddur lejn il-valuri veru u taraf id-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min għaddej minn momenti diffiċli biex il-mulej jgħinhom huma jħossu li qed jgħixu fil-preżenza tiegħu u jarfu l-għajnuna, is-solidarjetà, il-grazzja li qed jagħtihom Alla l-imbirek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżies mejtin tagħna biex issa huma jidħlu fl-eternità, igawdu l-Alla, igawdu dik il-grazzja li huma rridu jgħixu fiha f'ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna qatt ma naqtaw qalbna, kontinwament narblu lil nfusna, ħanaraw x'inhi r-rieda tiegħek u meta nitbedu minnek nerġgħu lura fi ħdanek niedma u sobina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek b'tant sinċerità. Ejna nikbru fil-grazzja tiegħek, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira tar-reliġjuż San Pio minn Pietralcina. Fiċ-Ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li hija xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tal-fidwa bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien
نردوا لك خير بكريستو سيدنا عش بيش تملى بالفرخ الكنيسة تيك في التفكيرة سان بيو من بيترالتشينا انت تقويها بالازامبيو تالخية طيبة تيو يصححها بفلارف بالتعليم ليو شندر وتلقى الطلب اللي يعملك على الخرسين تخا عليك فلمكين مالانجلي والقدسين كلها انتنولك لنو تتفخير ونيدو بلايدا قديس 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 مولاي الله tal-eżerċiti is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati qal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu wixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Piju minn Pietralcina, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna l-mulej innifsu marbutin tas-sew brabta ta' aħwa quddiem Alla li hu missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew insellmu u nagħtu l-paċi xulxin l-aħħar. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-tqarbina mqazza għamelu Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San Piju minn Pietralcina biex bla qiegħda nagħtu ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarls Xikluna daqt jinsab għall-bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali.
Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana ħlesejna wieqaf magħna. Glorja għal-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw il-misteri tad-dbatija. Illum l-ewwel misteru, Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani jagħmel l-orazzjoni u l-ereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li titint kif fis-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għali kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-sinu tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, berka int fost in-nisa. Mbirak il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija, miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkant fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħolġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijom Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Ħenna lina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob Om għalina. li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob Kewba għalina. ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob Sultana għalina. tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tijek mulej. Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla li tolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżienat l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala rajja adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Tilna t-tifkira tal-passjoni tijak. Atina, nitolbuk, li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijak. Ek li nħossu fina bla eda, dak li rebħitilna l-fidwa tijak. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.